F'Pariġi l-Pulizija komplet it-tfittxija tagħha għaż-żewġ taħwa suspettati li wettqu l-massakru li seħħ l-erba'. Dan b'mod partikolari f'foresta fil-Grigal ta' Pariġi fejn qed jingħad l-intlemħu. Kien sit ta' pompa tal-petrol li qal li ra li ż-żewġ tirġiel mamda jivvjaġġaw f'karozza propju 85 km fil-Grigal ta' Pariġi. Karozza li kienet qed tinstaq bil-pjanċi mottija. Dan wara li matul il-lejl ta' bejn l-erba' u l-ħamis it-tielet persuna mfittxija ta' lilu nnifsu lill-Pulizija. Hamid Murad ta' 18-il sena li hu l-iżgħar mis-suspettati qed isostni li meta sar id-delitt huwa kien x'imkien ieħor. Fl-attakk inqatlu 8 ġurnalisti ta' rivista Charlie Hebdo, żewġ pulizija, ħaddiem tas-servizz tat-tindif kif ukoll persuna li kienet qed iżżur il-bini. Kien irrappurtat li wieħed mill-pulizija li nqatlu, Ahmed Merabet, kien Musulman. Iż-żewġ tirġiel infittxija huma aħwa Franċiżi b'dixxendenza Alġerina, Xerif u Said Kouachi ta' 32 u 34 sena rispettivament. U maħsub li l-persuni identifikati għandhom rabtiet ma' grupp terroristiku mill-Yemen. L-iżgħar mill-aħwa lura fl-2008 kien akkużat b'terrorizmu u weħel 3 snin ħabs talli kien jagħmel parti minn grupp li jibgħat ġellieda Iżlamiċi estremisti fl-Iraq. Dan l-attakk f'Pariġi qed ikun meqjus bħala l-aktar wieħed imdemmi fl-aħħar 53 sena. F'każ ieħor il-ħamis mietet uffiċjal tal-Pulizija mara li flimkien mal-kollega tagħha raġel kienu involuti fi sparatura oħra li seħed f'subborg ieħor fin-nofsinhar ta' Pariġi. Il-Pulizija raġel jinsab imweġġa gravi. Minkejja il-ħadd inqabad mill-ewwel din l-isparatura żiedet il-livell ta' allarm fi Franza. Il-każ seħħ wara inċident bejn xi karozzi fejn ir-raġel ħareġ mill-vettura tiegħu liebes ġakketta bulletproof u beda jispara. Intant fi Franza l-ħamis kien jum ta' luttu fejn f'nofsinhar ġiet osservata minuta silenzju fil-pajjiż kollu u l-qniepen tal-Katedral ta' Notre Dame fil-Belt Kapitali daqqew noti ta' dieqa. Il-Prim Ministru Franċiż Manuel Valls qal li t-tfittxija qed tkompli imma l-Pulizija tinsab lesta għal kollox inkluż iktar vjolenza.